Ħallum 107 snin ilu, fis-6 ta' Awwissu tal-1916 twilet il-Perit Tumin Kumentov, it-tmiem Prim Ministru ta' Malta u r-raba' mexxej tal-Partit Laburista. It-tielet wilt minn disa tal-koppja Wenzu u Ċetta Mintov twilet f'Bormla. Il-Perit Mintov studja u gradwa mill-Università ta' Malta waqt li studja wkoll barra fl-Università ta' Oxford. Huwa serva bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista u wara kien deputat mexxej mal-mexxej ta' dak iż-żmien il-tabib Paolo Boffa. Mintov kien deputat Prim Ministru u kien il-Ministru għax-xogħlijiet pubbliċi u rikostruzzjoni wara t-tieni gwerra dinjija fl-ewwel gvern Laburista ta' Paolo Boffa. Wara id-differenzi ma' Boffa li waslet għall-isplit fil-Partit Laburista, Mintov sar mexxej Laburista f'Ottubru tal-1949. Il-Perit Dom Mintov serva bħala Prim Ministru ta' Malta f'erba' leġislaturi differenti. L-ewwel waħda tiegħu kienet dik tal-1955 meta Malta kienet għadha kolonja tal-Gvern Ingliż. Wara li Malta kisbet l-indipendenza, Mintov sar Prim Ministru fl-1971 u baqa' jmexxi lill-pajjiż sal-1984 hekk kif ħalla postu lil Karmenu Mifsud Bonnici. Fost l-akbar kisbiet li ġraw f'Malta taħt it-tmexxija tal-Perit Mintov kien hemm dik tal-kisba tal-Helsien, meta fl-aħħar ta' Marzu tal-1979 il-bażijiet militari Ingliżi telqu d-darba għal dejjem minn pajjiżna u ħaddan il-politika favur il-ġustizzja soċjali favur il-faxex l-isfel tas-soċjetà u tal-ħaddiem waqt li ħaddan ukoll il-politika tan-newtralità kemm il-darba tkellem fora internazzjonali favur il-paċi madwar id-dinja, speċjalment fil-Mediterran, inkluż fis-summit tal-konferenza dwar is-sigurtà u l-kooperazzjoni fl-Ewropa f'Helsinki 50 sena ilu. Il-Perit Tumin Kumentov ħalla din id-dinja fl-20 ta' Awwissu tal-2012.